Kienu bil-bosta reazzjonijiet fuq il-medja soċjali għall-iskandlu tas-senserija u r-rigal ta' 9,000 euro li Jorgen Fenech tal-Rosjan Kutajjar għal snina spikkaw fuq kollox diversi kummenti sarkastiċi fil-waqt li uħu għaddew botti sottili u li f'waqtiet b'ton nigiżi għal dak li ċara bejn Jorgen Fenech u Rosjan Kutajjar. Mir-rapport tal-Kummissarju George Hisler ħarġet konferma kemm kienu close i u l-imprenditur Mixli bl-involviment fl-assassinju ta' Defne Caruana Galizja. Kutajjar fil-fatt qalet b'dikjerazzjoni tagħha stess li dak l-ammont ta' flus ta' 9,000 euro ma kienux senserija imma kienu birthday present. Kienu ħafna dawk li kidbu li dal-waqt sijal u sninhom u li rigal ek jieħdu gost bih. Persuna oħra qalet li mussew li sħaba qatt ma tawa regali bħal dawn, forsi għax il-ħbiberija tagħhom hija waħda ġenwina. Oħrajn kidbu li rigal bħal dak huwa ta' piż kbir u li ġib miegħu ċertu pjaċiri. Messaġġ ieħor indika li jittama li nżammet id-distanza soċjali fil-waqt li persuna oħra qalet li b'azzjoni bħal din Rosjan Kutajjar ħolqot aktar problemi għalija innifisha.